Inselmilkom. Fil-blog li għadda tkellimna dwar il-ftehim li sar bejn gvern Malti u gvern Ċiniż dwar il-shareholding li sa tieħu kumpanija Ċiniża, China Power Investment, fl-Enel Malta. U l-ġid li wieħed jistenna minna għall-ekonomija Maltija u għall-finanzi tal-pajjiż. Illum se nirrispondi dawk it-tliet mistoqsijiet, nibda bl-ewwel waħda dwar jekk da il-mod kif sar, sarx mi wara dar il-poplu. Min jgħidlek mhuwiex mitħla ta' kif isiru l-affarijiet. Il-konveni kulħadd jaf bihom, il-konveni hija mhuwiex ftehim aħari wieħed jista' joħroġ minnu. Imma meta jsiru deals internazzjonali anke fis-settur privat, l-ewwel ma jkun hemm huwa il-partijiet juru l-intenzjoni tagħhom sa fista tkun ixini, kummerċjali, politika, ixini, li jkun hemm ix-xewqa u jkun hemm il-prinċipju għalhekk ngħidulu memorandum of understanding, punti fejn isir il-qbil ta' ftehim. Però bl-arranġament, illi wara irid isir dak li jgħidulu due diligence, irid jaraw illi l-kumpaniji u żewġ naħat huma b'saħħithom, il-parti legali, il-parti finanzjarja kollha biex imbagħad jitkompla u jsir l-ftehim aħħari jinftiem il-prezz u koll, il-xer, etc. Kien hemm ħafna xogħol li jsir. U fil-fatt jiffirmaw ukoll dak li jgħidulu confidentiality agreement li ħadd ma jikxef id-dettalji tal-kumpanija li joħorġu għax huma juru l-kotba ta' xulxin u jista' jkun il-ftehim ma jsirx. Allura jintrabtu bis-sigriet illi dawn l-informazzjoni li jikxfu mill-kotba taż-żewġ kumpaniji dan isir f'kull ftehim li jiena kont anke preżenti għalih barra l-pajjiż kont nirrappreżenta wkoll kumpaniji privati, dan huwa l-mod kif isir, il-Memorandum of Understanding. Fil-każ ta' dan billi huwa nazzjonali, m'hemmx l-ebda post ħlief il-Parlament biex inti tinforma l-poplu, tinforma l-Oppożizzjoni, tinforma lil kulħadd b'mod uffiċjali u denju u jsir diskussjoni fuqha, mbagħad jittieħed il-vot biex wieħed jiffirma dan il-ftehim illi jkun għal-ġid ta' pajjiżna. Jiġifieri f'dan li għadna m'hemm xejn li sar irregolari, anzi bliktar mod regolari kull ftehim li jsir bejn deal sew privat u sew pubbliku. It-tieni mistoqsija, għaliex għamilniex ma' Ċina, għaliex ma' għamilniex ma' Norveġja, għaliex ma' Ġermanja? Għar-raġuni illi kumpanija falluta konna nafu, għaliex ma' sarx qabel? Għaliex ma' sarx qabel? Għaliex l-Enel Malta ma ħarġiġ bond biex forsi toħroġ mill-problemi li għandha? Għaliex il-bond ħadd ma sa jixtrih minn kumpanija falluta? U allura dan huwa kollu clean void li toqgħod tgħid kieku hekk u kieku hekk għaliex meta jkun opportunità inti taħtafa għax ikun għaġġid ta' tnejn u allura timxi fuqha. Allura wieħed iġib ukoll it-tielet mistoqsija. Mela ċ-Ċina, jekk pajjiż ieħor Ewropej forsi ma kienx se jidħol għaliha. Għaliex iċ-Ċina se tidħol għaliha? Mela għandha xi intenzjonijiet li aħna ma nafux bihom. Mela ħa ngħiduha. Jekk inti taħseb kont riqed dawn l-aħħar 20-30 sena u ma tarax iċ-Ċina tiżviluppa, forsi allura tista' taqa' f'dan l-argument. Il-verità hija, iċ-Ċina llum ġiet it-tieni l-ikbar pajjiż fid-dinja ekonomikament, mhux dik li huwa popolazzjoni, għandika hija xi ħaġa ovvja, imma ekonomikament għaliex irnexxiera titrasforma ruħha bħala l-iktar pajjiż modern u bil-mod ta' tmexxija tiegħu kummerċjali u ekonomika fid-dinja. Il-tip ta' governanza li qed timxi biha huwa l-aħjar fost id-dinja. Biss-bissem 61 kumpaniji Ċiniżi fost it-top 500 well-run companies fid-dinja. F'kwalinkwa settur li tara, it-teknoloġija avvanzata, il-mod kif jaħdmu, l-istudenti jew kellha il-mexxej uffiċjali tagħha marru jistudjaw fl-aħjar universitajiet tad-dinja, Harvard u oħrajn. Jiġifieri illum qed niddiljaw maċ-Ċina bħala l-aħjar pajjiż fid-dinja l-ikbar. U l-Unjoni Ewropea qiegħda tinkoraġixxi l-pajjiżi Ewropej biex jagħmlu dawn id-deals għax huwa ġid għall-Ewropa. Jiġifieri, jekk Ċina bis-suċċess tagħha irnexxiela ġemma riservi ta' triljuni ta' euro jew dollari, u allura din huwa fl-interess tad-dinja li din tonfoqhom u tieħu isma' madwar id-dinja. Huwa fl-interess tagħna li dawn il-flus jiċċirkolaw u mhux jiġu frozen għaskapitu tal-pajjiżna. Da ġara wkoll fil-każ ta' meta l-pajjiżi Arab bdew jqollew il-prezz taż-żejt kien importanti ħafna li dawn il-flus li minflok iġemgħuhom jonfquhom. Mela issa iċ-Ċina tal-lum li aħna qegħdin nuru ċertu bnadi qed jippruvaw jitfgħu suspetti fuq l-intenzjoni tagħhom. Jekk sirna nafu illi xtraw 20%
tal-korporazzjoni tal-enerġija tal-Portugal. U mhux għal 200 miljun bħal figura qed tissemma, imma 2700 miljun daqshekk tiswa ix-xer li bijaw il-Portugiżi liċ-Ċiniżi. U dwar l-airport Ingliż ngħidu l-Ingilterra jissuspettaw li ċ-Ċina llum għaliex bijaw la 10% tal-airport ta' Heathrow. Jħudu Londra, l-ilma, l-ilma mhuwiex importanti għan-nies hemmhekk, iva, imma bijaw xer kbira lil-China Investment Corporation, korporazzjoni kbira li għandha bħalma triljuni ta' euro x'tinvesti u daħluha xer. Is-satellita Ewropea juta l-istat. Jekk inti tara toqgħod tissaqsi, imma dawn għandhom intenzjoni biex jieħdu over il-medja, imma bijaw il-Franċiżi xer f'din is-satellita Ewropea liċ-Ċiniżi. Ġifieri aħna sa nkunu l-eċċezzjoni li qed noħolqu dal-problemi. It-Tasmania, l-ħalib. Nistgħu ngħidu allura dawn interessati li jikkontrollaw il-ħalib fl-Awstralja, imma bijaw la xer. Għaliex dan huwa b'mod kummerċjali jafu li ċ-Ċina llum hija moderna u huwa fl-interess ta' pajjiżhom. Ġifieri dawn l-investimenti li qegħdin isiru mad-dinja kollha qed jilqgħuhom bidejhom miftuħin. U aħna m'għandniex inkunu l-eċċezzjoni li għandna biex inkunu gburin li ċina interessat tgħin lilna bħalma aħna wkoll naħduha bħala partner f'investiment fil-settur tal-enerġija u nisperaw ukoll li jispilja over fuq proġetti oħrajn għal ġid tal-ekonomija ta' pajjiżna. Niqaf hawnhekk u nsellmilkom.